Il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna sostna li d-dikjarazzjonijiet irresponsabbli li jagħmel il-kelliem nazzjonalista tal-finanzi qed jipperikolaw u jimminaw id-diskussjonijiet li bħalissa għaddejjin bejn Malta u l-Kummissjoni Ewropea. Nista' nassigurak li dak li għadt illum pubblikament quddiem il-poplu Malti għadtu bil-Fond Monetarju Internazzjonali. Dawn id-dikjarazzjonijiet ta' Tonio Fenech fi kliem il-Ministru tal-Finanzi qed jippruvaw ifarfru mir-responsabilità illi suppost trefa' gvern preċedenti nazzjonalista, responsabilità illi llum daħal għalija b'ħeġġa u determinazzjoni gvern ġdid. Waħda mid-dikjarazzjonijiet irresponsabbli li għamel Tonio Fenech kienet dik il weddiet elettorali tal-Partit Laburista ser iwasslu sabiex il-pajjiż imur kontra r-regoli finanzjarji imposti mill-Unjoni Ewropea. Nista' ngħid li meta tkellimt mal-Fond Monetarju Internazzjonali tkellimt b'mod ġenerali. Naħseb hemm ħafna fil-wedid fil-programm elettorali illi sa jdaħlu l-pajjiż fi spejjeż kbar finanzjarji li huwa evidenti li dan il-gvern ma jiflaħx għalihom. Fi kliem il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna dawn id-dikjarazzjonijiet huma inkwetanti u jmorru kontra l-interess nazzjonali. Il-Ministru tal-Finanzi ċaħat l-allegazzjonijiet li saru mill-Partit Nazzjonalista illi l-Gvern irid iqarraq bl-istat tal-finanzi tal-pajjiż. Allegazzjonijiet li ġew miċħuda kemm mill-NSO u kif ukoll mill-Eurostat li saħħu li dan il-proċess sar bl-aktar mod professjonali. Sadan it-tant il-Fond Monetarju Internazzjonali fir-rapport tiegħu kien sostna il d-deficit ta' pajjiżna żbroffa matul il-kampanji elettorali mill-gvern preċedenti. Edward Scicluna għalaq billi sostna li gvern ġdid ser ikompli jaħdem biex iniżżel id-deficit ta' pajjiżna taħt 3%.